L-attività politika taħt it-tinda fil-Ħamrun kienet indirizzata mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista fuq l-ewwel distrett, Darin Karabot, Josien Cardona Gatt, Mario De Marco, James Aronellul, Christian Mikallef, Paula Mifsud Bonnici u Justin Xkembri. Darin Karabot saħaq li l-Partit Nazzjonalista jista' joffri s-serħan tal-moħħ u tkellem dwar problemi li qed jaffaċċja d-distrett b'mod partikolari l-iżvilupp u l-ambjent fejn semma kif f'Tal-Pjetà u fil-Ħamrun iġġarfu residenzi bis-swit siti ta' kostruzzjoni fejn anke tilfet ħajjitha Mirjam Paċ. Hawnhekk stqarr kif il-Gvern falla għaliex qatt ma waslet ir-riforma li dejjem ftaħar biha. Josien Cardona Gatt fakret kif il-Partit Nazzjonalista dejjem mexxa lil pajjiżna l qudiem u dejjem kellu proposti konkreti biex jgħin lil kull persuna. Hi qalet li il-Partit Nazzjonalista qatt ma beża milli jservi u milli jieħu deċiżjonijiet importanti għaliex għandu għal qalbu n-neċessità tal-poplu Malti. Mario De Marco stqarr li għandna nirrikonoxxu li triq li għandna qudiemna mhux faċli u dan hu l-mument li ninaqdu flimkien biex f'pajjiżna nġibu l-bidla li hemm bżonn u saħaq li dan il-pajjiż f'żewġ leġislaturi tal-Labor ma tilifx biss ir-reputazzjoni tiegħu u għal dan is-soluzzjoni hu l-Partit Nazzjonalista. James Aronellul stqarr li l-ewwel distrett hu partikolari ħafna, ċentrali u distrett li bata reperkussjonijiet minħabba nuqqasijiet tal-Gvern u appella biex titħares l-identità rikka tad-distrett permezz ta' riġenerazzjoni denja li tixraq u spjega kif dan hu dak li qed iwieħed il-Partit Nazzjonalista. Ellul saħaq li l-politika tal-Partit Nazzjonalista se tibqa' tkun waħda li taċċerta li l-politiċi jkunu viċin in-nies. Christian Mikallef stqarr li l-politika qiegħda hemm bħala għodda li biha nservu u nagħtu lura u mhux nieħdu kif għamel il-Gvern Laburista fl-aħħar 10 snin. Mikallef saħaq li l-Partit Nazzjonalista qalbu mal-elettorat u se jkun qed jaħdem biex terġa' tingħata l-attenzjoni u l-identità li jixraqlu dan id-distrett. Paula Mifsud Bonnici tkellmet fuq l-importanza tar-rispett u d-dinjità li bihom nistgħu nagħmlu ħafna ġid u nkunu ta' sosten għal familji Maltin u Għawġin. Ispjegat kif l-għoli tal-ħajja qed jaffettwa lin-nies u s-soluzzjoni huwa l-Partit Nazzjonalista li huwa l-aħjar għażla għal pajjiżna. Justin Xkembri tkellem dwar il-ħafna proposti li diġà ħareġ il-Partit Nazzjonalista b'mod partikolari dawk li l-aktar jolqtu liż-żgħażagħ Maltin u Għawġin u spjega wkoll għadd ta' proposti dwar is-settur tal-edukazzjoni li hu tant importanti għall-Partit Nazzjonalista. Xkembri stqarr li l-Partit Nazzjonalista se jaċċerta futur aħjar għal uliedna. L-attività li jmiss mal-kandidati se ssir fil-Mellieħa lokalità li tifforma parti mit-12 distrett.